Aziz Habib, merhaba, Rescue Center tana. Illum ħankun qed nagħmel, illum ħankun qed niddiskuti ftit magħkom il-sinifikat ta' Rescoli. X'qed namlu bħalissa x'aħna namlu u l-proċess pereżempju ta' meta intom titolbuna biex nisbgħu xi biċċa mara għalikom. L-ewwel ħaġa skużawni jekk qed tisimgħu ħafna storbju, imma bħalissa wara l-istudio tagħna għaddejjin bit-tħaffir ilhom għaddejjin ix-xhur. Naħseb bħal ħafna minkom li intom tgħixu ħdejn construction site bażikament, ġifieri mhux qed ikollna ċans nieħdu nifs mill-istorbju li kien kollu għaddejjin minnu. Barra minn hekk barra mill-istudio tagħna hawn xi ħadd iddeċida li jiġi b'container u jħottu eżatt quddiemna. Allura ħadd isimgħu xi ftit jew diskors u storbju ta' makkinarju. Mela, Rescoli by Carlo bħalissa x'aħna nagħmlu, bħalissa aħna qegħdin fis-stadju fejn qegħdin full time fl-affarijiet kreativi tagħna. Konna naħsbu li meta ħan iġu full time f'dan ix-xogħol ħajkunna naqri iktar ħin biex niddedikaw l-kreattività. Arranna naqra għax ix-xogħol żdied u żdied ħafna. Mela, x'qed jiġri matul il-ġimgħa? Aħna bħala ħanut niftħu erba' darbiet fil-ġimgħa għal tliet sigħat kull darba, vera tgħidu li mhux ħafna, imma intom bħala nies li tiġu għandna jew nkella bħala nies li qegħdin tarawna fuq YouTube qegħdin tidraw li aħna ovvjament inkunu kullum kien il-ħin kollu. Mela, il-ħinijiet tal-ħanut huma nhar ta' tnejn u nhar ta' ħamis bejn l-erba' u s-seba' u t-tlieta u s-sibt mid-disa ta' filgħodu sa nofsinhar. Ġifi dawk huma l-ħinijiet uffiċjali tagħna meta aħna nkunu qegħdin il-ħanut nagħmlu xi xogħol mhux l-ewwel darba li jiġi ħabbaċ xi ħadd u aħna naqduh ovvjament. Imma sakemm inkunu hemmhekk nistgħu ngħinukom jekk le tridu tieħdu paċenza jew tibatuna u tobżawna li ġejjin jew nkella tiġu fl-opening hours. Mela, issa meta jkollkom bżonn meta tkunu ħadd isbgħu iż-żeba la mara intom biż-żeba li tixtru minn għandna, aħna ntukom il-paliri kollha li jkun hemm bżonn. Ovvjament, għandkom sensila sħiħa ta' YouTube episodes fuq Rescoli by Carlo. Tinsewx tagħmlu subscribe jekk għandkom m'għamiltux subscribe, ovvjament, għax kollu qegħdin tgħinuna aħna biex inkabru l-udjenza u fl-istess ħin aħna inkunu nistgħu nwasslu l-messaġġ tagħna fejn jiġi l-upcycling u r-recycling. Aħna ngħinukom tistgħu tibqgħu tikkuntattjawna mbagħad tru social media, WhatsApp, Facebook, Google, fejn tridu u aħna niggwidawkom fil-proċess li tkunu għaddejjin minnu intom. Ġifieri intom mhux tiġu tixtru minn għandna biss, imma aħna nibqgħu nimxu mal-vjaġġ il-vjaġġ tagħkom magħkom. Ovvjament meta jkollkom diffikultajiet tibatuna meta jkollkom ix-xogħol lest, nieħdu gost naraw ix-xogħol tagħkom misbuħ u lest. Mela, issa, next step. Ħanajdilkom naqra x'qed nagħmel hawnhekk. Mela, din biċċa mara li għandna kif ġibna milux, għandha bżonn naqra restaw, nirraġġaw il-bibien, nista' tiegħu naqra x'għaxet, imma din mhix ħadd tkun kif qegħdin taraw, din ħadd inbidel kompletament. Nisma' sejjes, qed narraġgħu x'qas biss taħt il-xarxen ħadd. Mela, dil-biċċa xogħol, dil-biċċa mara ħadd inbidel kompletament. Kif qegħdin taraw din hija mara li ħafna minkom li huma tampari trabbew magħha jew bħala ovvjament mhux lilha, imma ġifieri dan ix-xejp dan id-disinn kien popolari ħafna fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet. Speċjalment fis-sebgħinijiet kienu jinxtraw dawn il-mowls kollox tal-linja u kienu joħolqu dawn il-biġġiet tal-amar ovvjament. Issa ajornit u b'ħafna disinji biex ovvjament dan il-unit kien ikollu ftit karattru.
Aw ħafna zeba, aw zeba taż-żejt fuqha li kien moda fis-sebgħinijiet u ħadd dej jisbuħ la maraġ dej u l-kulur ta' kizmi kulħadd. It hija biż-żeba taż-żejt, għadni niftakar jiena meta kont żgħir, l-irwejjaħ taż-żeba taż-żejt ma kienu jifqgħu qatt ġoddar. Għax kelli l-familjari kulħadd dejjem għaddej jisbuħ. Mela, u li ħankun qed nagħmel ħanżomm dan in-nofs. Kif inhu oriġinali u mbagħad dan in-nofs ħanagħmlu b'mod kompletament differenti. Ġifier ħanaqsmu il-biċċa amara fit-tnejn. Mela, meta intom tkunu tixtiequ li aħna nisbgħu l-amara tagħkom. Ħafna minnkom iċemplulna jew jibgħatuna jgħidulna m'intom tisbgħu amara għand in-nies. Iva, aħna nisbgħu l-amara għand in-nies. U ovvjament ma nistgħux naqdu niġu mill-lum għall-lum minħabba l-ħafna impegni li diġà għandna matul il-ġimgħa. Issa, ovvjament aħna qegħdin ngħidu li għandna ħafna impegni imma kemm issa jkun nhar ta' tnejn filgħodu inżommuhom bħala ħin fejn aħna inżurukom fid-djar tagħkom meta intom titolbuna. Niġu u naraw x'għandkom bżonn, inġibu l-kuluri magħna u niddeċidu dak il-ħin. Biss jekk intom qed intitolbu quotation biss, minħabba li ovvjament intom mort ma tħadd ieħor u ħadtu quotation minn għandu, nissuġġerilkom li tibagħtu through social media fuq il-Messenger tal-Facebook pereżempju, anke jekk tridu anke fuq YouTube stess. Tibatunna xi ritratti tal-amara li għandkom, il-kulur jew il-finish favorit tagħkom, u mbagħad aħna intukom il-quotation jekk intom tablu mal-prezz, u mbagħad aħna nkunu nistgħu niġu nżurukom nagħmlu l-finishing u nagħmlu appuntament meta dan ix-xogħol ikun qed isir, ikun ħajsir. Ġieli dak huwa l-proċess. Huwa importanti ħafna li intom timxu maħħadin. Aħna ma nistgħux niġu l-armier jew bil-żebbuġa biex naraw biċċa mara li ħad iħdinna tal-inqas sa tej jew tliet sigħat biex naslu għandkom biex imbagħad tgħiduli leta m'intix ħadd taħt minnha. Mhux qed ngħid li ma niġux imma nżommu f'mokhom li aħna wkoll ma nsuqux. Allura inkunu rridu niġu tal-linja, ħajħdinna ħafna iktar ħin, allura nippreferu li l-ewwel tibatunna intom xi tridu u x'inhi l-amala li tridu tisbgħu, għamlu nota jekk hemm bżonn xi affarijiet li għandhom bżonn jiġu rranġati qabel ma nisbgħu, għax ovvjament jekk aħna nisbgħu l-amara u nagħmlu renovations, imma ma jfissirx li aħna ħankunu qegħdin niġru blodda kollha ta' tiswija ta' amara. Aħna maħniex mastru da' xi, jekk ikun hemm bżonn ftit stock għal xi topja u xi affarijiet nistgħu nagħmluh, ovvjament, imma irridu nkunu nafu li rridu nġibu l-istokk, ġifieri tridu tawsawna minn qabel. Għalhekk niġu għandkom qabel ma nibdew dan ix-xogħol. Mela, żommu f'moħħkom l-ewwel ibatunna tru social media bir-ritratti, il-kuluri jew il-finish li intom tippreferu u mbagħad aħna nikkuntattjawkom lura u nagħmlu appuntament biex niġu inżurukom fil-post. Mela, kif tafu aħna nużaw il-prodotti frenchic biex nagħmlu r-renovation. Kif tistgħu taraw anke f'daw fil-videos kollha li għandna fuq YouTube huwa prodott li ma tantx jaqla ħmiċċ imma ovvjament aħna nippreferu li kif dejjem ngħidulkom nagħtu tindifa sew nixkatlaw ħafif biex imbagħad iż-żeba taqbdilna sew. Allura jkun hemm momenti fejn aħna qegħdin naħdmu għandkom issa jkun inqalgħu dik in-naqra qabra li aħna nieħdu ssib biex innatfu. Ħaġa oħra li xtaqt naqsam magħkom hi li meta intom tużaw prodotti ta' xi ħadd ieħor morru għandak ix-xi ħadd jekk intom għandkom complaints. Aħna ma nsewwux il-pannu bil-qara aħmar, jiġifieri dik hija
il-prerogativa tagħna jekk inkom għandkom diffikultajiet b'xi waxes jew żebat jew primers li aħna ma nużawx, dak huwa responsabilità tal-ħanut minn fejn xtrajtu il-prodotti intom. Jekk tridu tiġu biex tbidlu, ovvjament, terġgħu tisbgħu, tistgħu tiġu tixtru żeba minn għandna, all right, imma mhijiex kwestjoni li aħna ma nistgħux ngħidulkom aħna kif issolvu l-problemi li qed joħolqilkom ħaddieħor. Jiġifieri morru għandhom u lilna issibuna biex aħna ngħinukom bil-prodotti tagħna. Issa, l-aħħar ħaġa li nixtaq ngħidilkom hija li ovvjament hemm il-ħin. Jiġifieri tistennewx li ħadd ikkuntattjawna llum u aħna ħa niġu għandkom għada. Ġifiri, tridu tkunu ftit realistiċi għax l-affarijiet ma jsirux malajr. Aħna ma naħdmux niġu għandek f'ġurnata u l-lestu. Aħna nidu l-ħin tagħna, nidu l-paċenzja tagħna, naraw li għandna kollox kif suppost li ż-żeba ma tħallix marki tal-pinzel pereżempju li ma timbarax, ġifiri kemm jista' jkun aħna ma noħolqux iktar inkonvenjent li l-kom wara li xjoli kun l-est. Issa, importanti u koll li zommu f-moħkom li barra dan il-proċess il-curing time. Ġifiri, meta ħna l-estu, tiġu tibżaw ftit għall-amara sakemm l-ilma minn ġo żeba jevapora u jieħu over is-sealer. Ġifiri, dik hija importanti ħafna. Tajjeb li zommu f-moħkom u koll li jekk intukom għandkom post li qegħdin tirranġaw l-ewwel tridu tlestu il-post mela. Ħanispjegalkom eżatt. Jekk intom għandkom xi ħaddiema li bħalissa qegħdin jagħmlu xi xogħol strutturali fil-bini tagħkom jekk ix qed twaqgħu jew tirranġaw jew jekk għandkom xi trabijiet, speċjalment fejn tru trabijiet importanti li intom tkunu lesti. U xi tfisser li tkunu lesti, jiġifieri jkollkom it-trabijiet kollha maqtugħin, kullum kien nadif, u wkoll jekk għandkom kmama li jridu jinżebgħu, il-kmama jkunu misbugħin lesti. Ix-xogħol tagħna fejn jidħol ix-xogħol tal-amara huwa l-aħħar xogħol. Ġifieri aħna meta l-lestu jekk qed innagħmlu kamra tas-sodda pereżempju, kif il-lestu aħna intom tistgħu tifirxu. Qed ngħidilkom dan għax ħafna minnkom jippretendu li aħna niġu għandkom meta għandkom xeba ħaddiema. Mela, nista' ngħidilkom din l-istorja darba kont qed naħdem għand xi ħadd u kien qed hemm il-ħaddiema. Dawn kienu qegħdin jaħdmu fid-dar kollha prattikament. Imma kien hemm kamra waħda vojta lesta. U ta' minni din id-dar kienet qalt li isma' tista' tiġi u tibdili f'din il-kamra u jiena mort, ovvjament. Kelli xi biċċiet tal-amara u rrid nisbuħhom. Waħda minnhom kienet gwardroba, ovvjament din ma tiċċaqlax u jiena l-estejta. Kienet skura u din ġiet tinsebaħ bajda, apparti x-xogħol kollu, eċetera. Meta rġajt mort biex niffinalizza dan ix-xogħol insib din l-amara kollha mibruxa u mimlija tajn siment u ġipsu. Dan apparti l-fatt li dil-biċċa amara kienet miksija kollha trab. Ovvjament kelli nerġa' nibda kollox mill-bidu sal-aħħar. Din kienet għax kien hemm dan il-ħaddiem li kienet fadallu ħajt wieħed. Xi kaħħal u xi xkatla u jiena ma kontx naf għax li ma qalulix. Mela, mhux xogħol doppju kien imma kien xogħol triplu għax jien kelli nerġa' nixkatla fejn imbarax u ngieref għax ovvjament il-grif tant kien profond li jiena ma stajt nagħmel xejn li nerġa' nixkatla kollox mill-bidu u nerġa' nibda nisbuħ. Jekk joġobkom kunu lesti u mbagħad aħna niġu. Kemm jista' jkun aħna insibu il-ħin mill-ewwel meta intom tkunu l-estejtu minn ħaddiema l-oħrajn u niġu mill-ewwel wara biex aħna ma naħlulkomx iktar ħin. Biss aħna ma niġux fejn ikun hemm it-trab, speċjalment it-trab tal-ġipsum kemm għax huwa trab fin ħafna
u kemm għax aħna allerġiċi sfortunatament għalih, ġifieri, jekk jogħġobkom. Ħudu ħsiebna u aħna neħdu ħsiebkom. Skużati, qed tistennewni biex nikkonkludi jew telbun insomma. Mela, wara dan it-tarif kollu li tajnikom importanti li intom dejjem iżommu f'moħħkom li aħna m'aħniex qegħdin hawn biex nikkritikaw imma biex insebħu l-ambjent tagħkom. L-ambjent tagħkom jiġi l-ewwel qabel kollox u nistgħu ngħidu li wara esperjenza ta' sentejn ta' pandemija ħafna qegħdin jirrealizzaw bħali li l-ambjent tad-dar huwa importanti ħafna speċjalment meta aħna nqattaw ħafna ħin fih. Ġri l-ambjent li aħna mdawrin bih importanti li jkun sabiħ, li ngawduh u li nieħdu pjaċir fih. Mela, dan kollox għalissa għallum, grazzi ħafna tal-li bqajtu tissapportuni sal-aħħar tafu issa din l-informazzjoni li jiena tajtkom hija valida kemm għalikom u kemm għalija, jiġifieri jekk intom ikollkom bżonn xi informazzjoni dejjem tistgħu tikkuntattjawna trus social media u li nassibuna hemmhekk. Tistgħu anke ċemplunna ovvjament inkunu nistgħu nitkellmu naqra iktar fid-dettall. Mela, sakemm nerġgħu nintaqgħu għal programm ieħor mill-Rescue Center tagħna.